Nżemmilkom ħbib tiegħi qed nagħmel ir-reazzjoni tiegħi wara l-partita li Manchester United għadna kif tlifna kontra West Ham bl-iskor ta' 1-0. Onestament disgustat bil-prestazzjoni, disgustat bil-riżultat, disgustat bl-andament kif spiċċa l-istaġun meta konna komdi. Tista' tgħid lest it-top 4 u f'daqqa waħda spiċċajna kollox fid-dubju. Ħanamel dik reazzjoni jekk ma niġux mal-ewwel erba' bħala partitarji daw il-plejers m'għandna naħfrulhom qatt. M'għandna naħfrulhom qatt għaliex qatt ma tista' tkun fil-pożizzjoni ħelti li konna din is-sena u f'daqqa waħda spiċċajna f'din is-sitwazzjoni. Mhix aċċettabbli għall-United, mhix aċċettabbli għas-supporters, u ma nistgħux nibqgħu naċċettawhom dawn l-affarijiet. Naħseb bħala supporters we're too soft. U issa f'daqqa waħda ma nafux jiena l-konfidenza kollha li kelli bħala partitarju nammetti illi għalkemm nemmen li sorta jista' jiġi t-top 4, però tfajna ħafna pressure fuqna infusna, nafu li dat-tim meta jkun under pressure ħafna drabi jfalli u nibdew nagħtaw ir-regali kif dejjem għamilna ġifieri tal-aħħar bil-logħbiet kontra s-Sevilla under pressure regali. Logħbiet kontra Tottenham, tnejb xejn minn fuq, chances ma neħduhomx. Il-partita kontra Brighton, rigal fl-aħħar minuta ta' penalti. Llum rigal ieħor żball ta' De Gea fil-partita fejn tal-gowl lil West Ham. Onestament ma hemmx jitgerger bħala riżultat għaliex il-West Ham kienu l-aħjar tim fit-tieni taqsima, speċjalment kif ilna ngħidu dat tim mhux tim illi jilgħab żewġ taqsimiet u jien ngħidlek illum qas waħda ma labna sura. Ġifieri l-istess patterns ħafna drabi jiġu chances ma neħduhomx u mbagħad nagħtu rigal lill-avversarji tagħna. Hemm ħafna analiżi xi wieħed irid jagħmel, ma nafx kif daqqa waħda dil-fatig kollha litteralment ma nistgħux nużawha bħala skuża. Ġifieri għalkemm l-iskwadra hija limitata, però ma tistax inti tikkollapsja mentalment u fiżikalment b'dan il-mod, ma jistax ikun dawk iċ-chances kollha illi qed ikollna bħala tim ma neħduhomx. Ġifieri anke fis-sostituzzjonijiet fejn ma tantx kellhom impatt, naħseb li lejn l-aħħar minuti tal-partita pruvaw iva. Però l-clinical ness mhux qiegħda hemm, leġ fuq il-build-up too slow, leġ fil-kaxxa ma jkunx hemmhekk laqqas ġifieri fl-ebda mument ma tibda tgħid ishom ħajiskorjaw il-United. West Ham bil-kontra bdew jidhru li jistgħu jiskorjaw minn kull attakk illi bdew jagħmlu. Ġejjin issa il-vantaġġu li l-logħbiet li ġejjin ħajkunu home daqta waħda, ġifieri l-unika logħba illi għandna away hija kontra l-Bournemouth u mbagħad l-oħrajn huma kollha home, ġifieri 3 rebħiet jagħtuna it-top 4, però onestament meta tikkumpara l-fixtures li għandhom Liverpool ma tal-United naħseb tal-United huma kemm xejn iktar diffiċli. Liverpool huma aktar forma, 6 logħbiet, ġifieri 6 rebħiet infila, fejn il-United dal-aħħar m'għandniex ilna ġifieri draw, erbaħna l-Aston Villa, l-aħħar rebħa li kellna kienet kontra l-Aston Villa, kienet imqansħa wkoll, u mbagħad ma rbaħniex waħda minn dak iż-żmien law. Ġifieri onestament laqas kważi għad bla kliem, għastaf xena qabad ngħid. Naħseb illi d-dipendenza kollha li kellna din l-istaġun fuq Marcus Rashford tidher, ġifieri kif Marcus Rashford ma jkunx jista' jiskurja
L-unika plejer li forsi jista' jagħmel ballun huwa Bruno Fernandes li l-istess ġifieri xorta waħda ma tantx skorja ħafna din is-sena ta' ħafna assist ma kienx il-goal scorer ġifieri konna ngħidu li qegħdin niddependu żejjed fuq Marcus Rashford u jekk mhux se jasal dan l-istriker is-sena d-dieħla l-istaġun ma nafx kif nistgħu nitilgħu fil-livell li jmiss. Ovvjament il-biża kollha qed hemmhekk dis-sena ġifieri issa f'daqqa waħda dubji kbar kemm l-istaġun u l-affert kollu li sar u l-progress kollu li qegħdin ngħidu li għamilna ħanaraw jekk hux bażikament ser jitfotta kollu għax jekk ma niġux mal-ewwel erba' ħajkun staġun diżastruż, onestament, ġifieri hija xi ħaġa li laqas biss irid naħseb fuqha, laqas biss irid nikkontempla. Ħan iddeċidi li ma ntawwalx iktar f'dal-video għax qiegħed naqra emozzjonat u ma nixtieqx ngħid ħafna affarijiet. Però something has to change, ġifieri ma nistax ikun illi jekk nerġa' nagħmilha d-dikjarazzjoni jekk ma niġux mal-ewwel erba' bħala supporters m'għandna naħfulhom għadd il daw il-plejers. U għalla ħares nerġgħu narawhom il-maġġoranza minnhom jerġgħu jilagħbu mal-United istaġun li jmiss. Thanks for the service, but it's time to go. I'm sorry to say. Però regolarment meta nkunu qegħdin naqraw neħaj, meta jkollna ċans nibdew nibnu tragwardi bħala winning team, nibdew narġaw l-istess habits għax daw huma finalment. U meta jkollok vizzju, diffiċli ħafna tneħħih. U hemm wisq players f'dan it-tim li għandhom vizzijiet ħżiena. Però ħaniqaf hawnhekk għal dan il-video u naraw ħanatu ċans naraw naqra kif se nispiċċaw dan l-istaġun u mbagħad nagħmlu l-kummenti kollha tagħna, però ma alla ħares qatt ma niġux mal-ewwel erba' għax ħandaħqu ħafna nisbina u jkollhom raġun jitqu bina għaliex ovvjament ngħid ma nistaqlix aħjar aħna bħala supporters jistaqilna ħafna aħjar, imma dak it-tim bil-mod li qed iġibruħu dal-aħħar dawk il-prestazzjonijiet medjokri li qed joffri ma jixlaqlux aħjar. Nagħlaq dan il-video billi nirringrazzjakom tal-li segwejtuh u nagħti l-linja lill-editur li se jkun qed ikellimna rigward il-Formula 1. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birzebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza.
U wara dak il-video sfokiem li rajna min-naħa ta' Jude Kawki, video sfoki kolli nammetti sa' ċertu punt ġustifikat, issa tilaqdu miegħi f'xandira diretta ovvjament biex nitkellmu ftit dwar il-Grand Prix ta' Miami tal-Formula 1 illi kellna il-bieraħ fil-aħija. Bħal-soltu qabel ma nibdew, natu naqra ħarsa lejn ir-riżultati li kellna il-bieraħ Miami, mhux li hemm xi ħafna xi tgħid fuq ir-riżultati, jirbaħ Max Verstappen fuq Red Bull u t-tieni Sergio Perez again fuq karozza Red Bull, ir-raba dopjetta għal karozzi blu, Fernando Alonso jispiċċa t-tielet fuq Aston Martin. Imbagħad għandna lil George Russell, Mercedes, Carlos Sainz Ferrari, Sir Lewis Hamilton, Mercedes, Charles Leclerc Ferrari, it-tnejn tal-Alpin, Pierre Gasly u Esteban Ocon u Kevin Magnussen jala il-punti bl-10 post għal-ħass. Il-McLaren, Lando Norris 17, Oscar Piastri 19 fil-waqt illi l-aktar leb veloċi tat-tellieqa ġiet magħmula minn Max Verstappen ħin ta' minuta 29.708. Efhem, ma tantx hemm xi tajt. Verstappen mid-disa irnexxielu jirbaħ it-tellieqa u żewġ mumenti mit-tellieqa tal-Max illi laqtuni kienu l-ewwel meta minn minnhom rajni jaqbeż ġil karozzi fid-DRS il-Leclerc u l-Magnussen wirja ta' saħħa. Konferma oħra li Red Bull bħalissa huma klassi għal-jom. Imbagħad il-parti deċiżiva tat-tellieqa meta Perez fl-21 daħal jippitja Verstappen li kien fuq it-tires ibsin baqa' hemm baqajati sakemm wasalna għal 45 dawra meta Max daħal fil-pits jibdel it-tires tistar ġabu wieħed minimu of kemm illi ngħidlek laħaq il-Perez għallu saħħa grazzi u buona sera u niltaqgħu fuq il-podium. Personalment din il-parti ċentrali tat-tellieqa fakritni ħafna fil-Ungerija, dik it-tellieqa ta' l-Ungerija 98 meta il-Michael Schumacher rrid jagħmel ċertu ammont ta' laps fuq kostanza prattikament qualifying lap biex iġib id-deficit ta' pit stops li kellu dakinhar fuq Mika Hakkinen u eventwalment Schumacher irnexxielu bħal ma rnexxielu Verstappen. Il-riskju infatti huwa illi il-Max impossibilità kbira illi jaħrab u jaħrab sew tal-istatur. Għaliex anke l-faċilità kif bdejna naraw jaqbes il-karozzi. Kummentaturi bdew jgħidu da isuq qiegħed jilgħab il-PlayStation fuq l-easy level. Il-mod kif beda jaqbes il-karozzi. Jiġifieri li kont Sergio Perez jew li kont partitarju ta' Sergio Perez naħseb nkun naqra diżappuntat minn William Murija mill-Mexico il-bieraħ. Alonso jirnexxielu jikseb podju ieħor, riżultati ieħor tajjeb għall Aston Martin li jkompli isaħħilhom it-tieni post, issa klassifika naraw għażjed tard. U mbagħad kellna it-trittiku Mercedes Ferrari b'Russell ir-raba' u Sainz il-ħames teoretikament second drivers jispiċċaw qabel is-supposti leaders. Għal darb'oħra tellieqa tajba min-naħa ta' George, Sainz ikolli nammetti li ddiżappunta xi ftit għaliex seta anke ġabar podju biss laqatna ħafna wara t-tellieqa issa kienx qed jgħidha ġenwinament jew kienx qed jgħidha biex jitmellaħ bihom Christian Horner il-prinċipal ta' Red Bull qal oj where are the others? Fejn qegħdin l-oħrajn? Jiġifieri għax nkunu onesti.
ma minix qed inneħħi l-mertu ta' Red Bull, level diri għamlu xogħol sew, imma fimni, għall-ispettaklu erba' doppjetti minn ħamsa ma tantx huma ħeltijux. Nerġa' ntenni tanto di kappello lir-Red Bull għall-wirja kbira illi qed jagħtu dal-istaġun infimni meta jkollok il-late anyway. Bir-raġun illi tajt hekk. Laqtetni ħafna t-tellieqa ta' Kevin Magnussen il-bieraħ li għalkemm spiċċa fl post u ta' punt importanti lil ħass pajjiżhom għamel ħafna ħin ukoll iżomm il-Leclerc warajh li sinjal tajjeb għal dan it-tim ta' Gunter Steiner illi on their day kapaċi ħabtuha mal-timijiet bħal Ferrari ma nisewx lill-ċali kellu dak l-inċident fil-kwalifiki u ma rridux ninsew li Magnussen beda raba turija wkoll tal-kemm u id-Danis huwa sewwieq kapaċi rridu ngħidu hekk. Il-fatt ukoll fuq nitkellmu fuq Sainz illi naħseb kellu tellaqadelu denti anke kien mill-mod kif qabżu Alonso fil-leb 27. Minnaħa l-oħra, biex nkunu kaverjena t-timijiet kollha li plejsjaw fil-żona punti wirja solida mit-tim tal-Alpin illi irnexxielhom ukoll jipplejsjaw iż-żewġ karozzi it-8 u d-9 u eventwalment leħquna fil-kampjonat tal-kostrutturi illi la daħħaltu fil-kredu nista' anki nurjulkom iżda aħna nibqgħu nżommu l-ħames post grazzi appuntu għal ħames post illi kiseb Lando ġewwa l-Awstralja. Kif qed tara hemmhekk ir-Red Bull għandhom 224, l-Aston Martin 102, id-kwad kważi hemm id-doppju u iżjed ta' punti bejn il-blu u l-ħodor. Jidher ħajkonna battalji tajba t-tieni post ukoll bejn l-istess Aston Martin, Mercedes u Ferrari. Għalfin ta' kronaja Lance Stroll spiċċa 12. U bagħad hemm il-McLaren u l-Alpine, il-Haas u l-Alfa b'6 punti hemmhekk fl-ewwel 8 postijiet. Niġu biex nitkellmu naqa' fuq it-tellaqa tal-McLaren inesistenti, A Living Nightmare. Norris kellu tluq tajjeb iżda mbagħad kellu dak l-inċident ma' De Vries fit-tluq li kkondizzjonah. Piastri baqa' jsuq bi problemi kien hemm xi wires ukoll. Mhijiex it-tellieqa illi aħna s-supporters tal-McLaren nkunu rridu naraw u inutli Zac Brown joqgħod idur il-paddock jagħmel ir-rounds għax għandna l-wind tunnel u m'għandniex il-wind tunnel. L-appell tiegħi lill-mexxej tal-McLaren huwa ma nistgħux nibqgħu norbtu fuq dawn l-iskużi il għaliex bħalissa qed ingawdu l-ħames post imma mara jerġgħu jitfawna hemm wara il-karozzi jeħtieġ li nindirizzaw il-problemi, jeħtieġ li insolvu l-problemi, ma jistax ikun hija inaċċettabbli illi tim glorjuż bħalma huwa il-McLaren ikollu tiġrijiet porkerija bħalma kellna f'Ġedda, bħalma kellna f'Miami, tim bħal McLaren irrid ikun bil-fors man-naħa tal-Alpin, jiġġieled tal-punti u idealment iħares biex jagħmel dik il-qabża illi għamlet l-Aston Martin din is-sena. Għaliex inkella se tiġi dik il-ġurnata fejn Lando Norris se jippreżentalna il-kont jgħidilna saħħa u grazzi jien se ndabbar rasi il għaliex magħkom bħala McLaren ma nistax nirbaħ jew niġġieled imqara l-kampjonat ħaġa li sew Norris sew ukoll aħna s-supporters qegħdin nippretendu. M'aħniex qed nippretendu xi ħafna meta tqis li bħalhom sentej konna qegħdin tielet fil-kostrutturi u anke fis-sewwieqa u ninfaqgħu podju fuq podju fuq podju. Jiġifieri, ma nistgħux noqogħdu nibqgħu nġibu l-iskużi ta' wind tunnels u mhux wind tunnels
Hemm il-problemi fil-MCL 60 irridu naraw kif se nindirizzawhom. Apprezzajt però l-onestà illi biha fuq il-medja soċjali tat-tim id-deputat mexxej Andrea Stella tkellem magħna l-partitarji fuq x'ġara u ma ġarax f'Miami. Għall-inqas eh, Stella kien onest u għall affarijiet kif huma u mhux qatt joqgħod idur mal-lewża u jġib l-iskużi bħalma għamel Zac Brown. Jiena s-soltu tafu li il-Brown niddefendih imma din id-darba inħoss illi m'għandix nagħmel dan il għaliex it-tim mhux qed iġib ir-riżultati illi qed nistennew. Ma ninsewx ukoll illi fil-bidu tal-istaġun kulħadd beda jtina bejn is-7 u d-9 illi jiena nemmen illi xorta għandna dik il-karozza tagħna għadha tirrifletti dawk il-postijiet tas-7 u d-9 fil-kostrutturi. Ma nistgħux niddependu minn xi miraklu jew xi telliqa kollha inċidenti biex iġibu l-punti bħalma ma ġara f'Melbourne. Irid ikun hemm titjib u l-punti jridu jkunu iżjed konsistenti min-naħa taż-żewġ sewwieqa. Jastri s'issa qed jagħmel xogħol tajjeb, imma ovvjament biex ikoll tagħmel ix-xogħol tajjeb irid ikollok il-karozza biex issuq il-karozza adattata appuntu biex issuq u tasal fil-punti. Ħarsa ħafifa wkoll il-klassifika tas-sewwieqa fejn Verstappen issa jkabbar il-vantaġġ għal 14 punt fuq Sergio Perez, Fernando Alonso 75, Sir Lewis Hamilton hemmhekk il-grafika ta' ħarbilna ġew nirkuprawa, Sir Lewis Hamilton 56 dik il-tella għat-tielet post. Se tkun interessanti ħafna bejn il-Lons u s-Survice. Voldiri, Sainz 44, Russell 40, Leclerc 34 u Lance Stroll 8 b'27. Parentesi żgħira fit-telliqa li jmiss fimola Ferrari u Mercedes għandu jkollhom xi aġġornamenti imma millu wkoll bdejt naqra Toto Wolff fil-prinċipal tal-Mercedes qal illi mhux se jkun hemm dik is-sekonda illi hemm bżonn ta' titjib biex il-Mercedes tilħaq l-tim ta' Red Bull. Ovvjament issa irridu naraw. Kumment ieħor fuq dawn l-Amerikanati kollha li kellna qabel it-tellieqa pre-race introduction u will.i.am jikkummedja u jsejjaħ is-sewwieqa wieħed wieħed. Veru li rridu l-ispettaklu Sur Domenicali. Qed nirreferi għal Stefano Domenicali il-kbir ta' Formula 1. Imma fġieħ is-sewwa kollu, la aħna l-partitarji u lanqas is-sewwieqa ma kienu impressjonati bix-show li rajna f'Miami. Aħna x-show mhux qabel it-tellieqa rridu naraw u mhux wara t-tellieqa. Aħna x-show irridu naraw waqt it-tellieqa minn 20 raġel li nkunu qegħdin fuq it-trakka. Voldiri, għandu raġun sa ċertu punt, Christian Horner jgħid sar minnhom il-Ferrari minn Mercedes, imma dell-Amerikanata s-sewwieqa kienu kontra u jien ifhimni. Naqbel 100% mas-sewwieqa. Rajna l-Amerikanati issa li qegħdin f'Miami. Naħseb wara x'inhu ġej f'Las Vegas f'Novembru, Imma, insomma, issa il-kampjonat jieqaf għal ġimgħa mistrieħ u mbagħad ser ikollna triple header fejn issa wkoll ser immorru ġewwa Imola fil-21 ta' Mejju u mbagħad ser immorru ġewwa Monte Carlo, it-trakka favorita tiegħi nhar it-28 ta' Mejju qabel ma mbagħad immorru Barcellona fl-4 ta' Ġunju. Tlet titliela illi bajt l-Oksovit jidher illi ser ikunu favur ir-Red Bull ukoll previżjoni li nista' naħseb nagħmel Verstappen jirbaħ f'Imola, Verstappen jirbaħ f'Barcellona, Monaco insomma nagħmel question mark imma ma nkun sorpriż jekk jerġa' jirbaħ Perez. Biss ma nemminx illi ser ikollna tliet doppjetti oħra mir-Red Bull.
naħseb il-timijiet l-oħra ser jiċċaqalqu u Monaco nafu li hija lotterija speċjalment is-sibt. Imma fuq hekk nitkellmu iżjed il-qudiem. Mela, grazzi lilkom li segwejtu l-programm tal-lejla, grazzi kbira wkoll tmur l-isponsors tagħna, The Barber Room, għall-pjazza u Your Beauty Essence, inħeddilkom tużaw is-servizzi ta' daw il-kumpaniji li qed jirriklamaw mal-kamra sportiva li indirettament intom ukoll tkunu qed intejnu lilna inkomplu intellaw diversi programmi interessanti u li nisperaw illi joġbukom. Fejn tidħol Formula wieħed ser nitkellmu fi żjed dettal nhar il-ħamis li ġej fil-programm Botta u Risposta għalkemm preċiżazzjoni importanti nhar il-ħamis il-programm se jibda fis-7:15 u mhux fid-9 minħabba l-Eurovision ħalli nagħtu naqra spazju wkoll lil min bħali jixtieq jara l-festival li jkun jista' igawdih, parentesi żgħira oħra. Forza Malta u awguri lil The Basker illi għadha se jkunu qegħdin jieħdu sehem ukoll fil-festival. Infakrukom ukoll illi minn hawn ftit ieħor dan il-programm ser jkun qiegħed jidher fuq il-YouTube channel tagħna, pas-soltu nħeġġitkom tagħmlu like lill-videos tagħna, subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-videos li qed joħorġu matul iż-żmien ukoll videos li prattikament kważi qed joħorġu kuljum il-video li ġej issa suppost ser ikun nhar l-erba' fil-11 wara l-logħba Milan Inter tal-UEFA Champions League. Logħba mistennija minn ħafna imma li jiena m'iniex ħaniftaħ ħalqi fuqha qabel nhar l-erba'. Għalissa ħanieqaf hawnhekk, lejli tajb il kulħadd, grazzi lilkom li segwejtuna, forza McLaren fit-tajjeb u fil-ħażin, biss nagħlaq tal-aħħar messaġġ Zac Brown inqas paroli iktar xogħol. Ma nistgħux nibqgħu hemm isfel. Ħudu ħsieb.